Il-ġimgħa ta' Santa Marija waħda mill-iktar ġimgħat impenjattivi anke fl-Ibħra Maltin sbaħna propju ma' Red Cross biex inkunu qed insegwu anke l-ħidma tagħhom favur aktar sigurtà fl-Ibħra tagħna. Ta' kuljum is-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar mhux biss tara li tipprevjeni kull periklu fl-Ibħra Maltin, iżda wkoll tassisti f'kull emerġenza li tista' tinqala fuq il-baħar. Kru ta' One News qatta nofsinhar magħhom iwettqu r-rondi fuq il-baħar fejn filwaqt li konna abbord il-lanċa huma ssejħu sabiex jassistu persuna li kienet weġġat qiegħda fuq dgħajsa. Il-membri tas-soċjetà mhux biss taw l-ewwel għajnuna iżda staqsewha wkoll jekk hija rridx tevakwa minn fuq id-dgħajsa. Tkellimna mad-direttur tal-operazzjonijiet tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar, Robert Brinkaw, li fisser kif is-soċjetà hija estensjoni tas-servizzi tal-emerġenza f'pajjiżna u kif ta' kuljum tassisti għexieren ta' persuni anke fuq il-bajjiet permezz tal-lifeguards. Dan huwa estensjoni tas-servizz tal-emerġenza. Jiġifieri aħna fis-sajf inżidu l-kapaċità fuq il-kosta kollha kif qed taraw inżidu wkoll fil-baħar, però huwa servizz komplut li jingħaqad mas-servizz tal-emerġenza kollha. Huwa servizz ukoll is-sapportjat 100% mill-MTA. Huwa żied jgħid kif lan tas-soċjetà mhux biss li ssalva lil dawk li jkunu f'riskju, iżda wkoll li tipprevjeni l-periklu billi jiġbdu l-attenzjoni ta' dawk li jkunu qed jiksru l-liġi jew jipperikolaw ħajjithom jew ħajjet oħrajn. Speċjalment il-parti tan-nord li nikkaverjaw totalment aħna hija biża' ħafna u ikonna ħafna inċidenti żgħar. Naħseb ukoll wieħed mill-ikbar xogħlijiet tagħna hu li nipprevenu. Jiġifieri waqt li dak li jkun għaddej jew naraw xi ħaġa ħażina jew naraw xi ħadd fir-riskju iwaffquhom. U żied jispjega l-ħidma tas-soċjetà b'forom differenti li l-koll jiddependu fuq l-emerġenza li jkun hemm. Il-ġeski speċjalment jagħtu sapport iktar lil bajjiet għax huma dawk li jistgħu jidħlu iktar fil-viċin, u mbagħad għandna ħafna inġenji tal-baħar għaddejjin u dak li jkun meta jiġri xi ħaġa dejjem iċempel il-112 tajjeb għax u minn hemmhekk skont il-pożizzjonijiet tagħna naraw min kun jista' imur l-ewwel. Intant waqt dawn il-jiem daqstant impenjattiva huwa għadda l-appell tiegħu. Lill-awwiema inħeġġiġhom biex kemm jista' jkun joqogħdu fiż-żoni immarkati għall-awwiema. Meta joħorġu barra minn daw iż-żoni anke meta jkunu fuq id-dajjes, kemm jista' jkun joqogħdu fuq wara tad-dajsa u mhux ma jinqalgħux ħafna l barra għax hemmhekk hemm mlokk ta' inċidenti. Dak li jkunu joħorġu l-barra neħħeġġuhom li joħorġu l-ballun jew kappell jidher u jieħdu pjaċir mingħajr ma jweġġgħu.